Zek Meli ta' 24 sena minn Tal-Ibraċċ tilef ħajtu traġikament wara li għal-ħabta tas-6:30 tal-ħadd filgħodu huwa kien involut f'argument li seħħ fit-triq Santu Wistin bis-swit it-Taraġġ ta' Santa Rita li jieħdok lejn Paċeville. Sorsi qrib il-korp tal-Pulizija qalu lil One News l-argument seħħ bejn Zek Meli u żagħżugħ Bulgaru bis-suspettat ewlieni huwa Denis Davkov ta' 24 sena residenti f'Taslima. Jidher li wara lejl ta' divertiment, Meli niżel it-Taraġġ ta' Santa Rita fejn laqat l-tfajla li kienet mal-Bulgaru. Dan tal-aħħar allegatament dar u ta' daqqa ta' pon lil Meli li konsegwentament waqa' mal-art. Daqqa li skont sorsi qrib l-investigazzjoni ikkawżat emoraġija li waslet biex Meli telef ħajtu. L-istess sorsi spjegaw li Davkov inżamm il-Pulizija l-interrogazzjoni flimkien ma' persuni oħra biex jgħinu fil-każ. Il-Pulizija tinsab f'kuntatt ukoll ma' xut ewlenija li rat il-każ iseħħ quddiem għajnejha. Xut li konsegwenza ta' dak li rat sofriet minqata kbira. Kienu ħafna li esprimew is-soba tagħhom għat-telfa ta' Zek Meli fuq il-medja soċjali Facebook, fejn l-aktar kummenti li spikkaw kienu li filli kienu bil-qiegħda ħdejh fuq il-bankijiet tal-iskola u jċċelebraw flimkien il-gradwazzjoni tagħhom u filli issa qegħdin jaffaċċjaw din ir-realtà kiefra. Għal dan il-każ inħatret inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit. Il-Pulizija qed iżżomm xi persuni biex jgħinuha fl-investigazzjonijiet filwaqt li ġabret numru ta' filmati tas-sigurtà minn diversi stabbilimenti fl-Akwati. Dan sabiex jiġi eżaminat bir-reqqa dan il-każ.